Il-V18 edha torg edha ġeddet ħafna affarijiet bih edha tikkrea ħafna possibilitajiet il-kultura għandna biex nixxalaw u bħalissa għandna żewġ mistednin li ħajkellmuna dwar proġett The City of Humanity. Għandna magħna lil Ġorg Peresso, illi qed nieħu gost wisq illi nerġa' niltaqa' miegħu wara da snin kollha. Jiena wkoll. Ġorg jafni tifla żgħira dieħla l-PBS, vera Ġorg? Eżatt, ma pjaċir ninnota li. Ma f'qajt żgħira. Ma sirt kbira tajba bħala prezentatriċi bħala producer. Dejjem kelli lajnuna tagħkom. Ġorg huwa l-librettista, nistatu titlu lilna aktar fid-dettall, u għandna magħna wkoll lill-Dr. Ruben Paċ li huwa l-kompożitur. Din hija attività pjuttost oriġinali kif ħad tiġi preżentata, tliet. Jisom stejjer u xek li ħajtlu ġo xurxin, ma nax forsi tibda inti. Propjament il-proġett jestendi għad tliet snin. Jina bdejt ix-xogħol fuq u jina u Ġorg bdejna x-xogħol fuq u s-sena l-oħra propja fit-2016. Fejn diskutejna u Ġorg beda jikteb l-ewwel librett, l-ewwel storja, ġifieri. Mbagħad jina bdejna ħnejn fuq il-mużika. L-ewwel opra se tindaq l-ewwel darba l-premjer tagħha fil-15 ta' Novembru 2018 bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet kif semmejt tajjeb inti tal-European Capital of Culture. Però aħna ħarisna beyond iktar il-bot mit 2018 għaliex nixtieq li noħolqu xi ħaġa li ddum iktar mit 2018. Fil-fatt it-tieni opera illi hija relatata mal-ewwel opera se tittella f'Novembru tal-2019 u t-tielet opera ħad tittella f'Novembru tal-2020. Dejjem jekk ħanna nallaħan l-ħin ħajjin sewwa. Issa jiena u naqra dwarha tħadd l-impressjoni li huma tliet opri li ħajkunu waħda wara l-oħra ġurna l għandin niċċaraw għadin. Huwa ċiklu ħajkun hemm daqshekk snin bejn ħajkun hemm żmien twil bejni so qegħdin nitkellmu pjuttost f'mod prematur bħalissa dwarhom dawn l-affarijiet. Prematuru mhux għaliex il-ċiklu ta' l-ewwel nett dan huwa l-ewwel ċiklu ta' opri Maltin li qatt tinkiteb fl-istorja ta' Malta. M'għandniex ċiklu ta' opri. Però pereżempju jekk tieħu ċ-ċiklu tal-opri ta' Wagner, The Ring, m'għandniex nqabba ruħi ma' Wagner ta' ġifieri qas nibda fejn ponta ta' Dufrieħ. Imma l-istess isir, l-istess kien sar illi anzi dawk kienu nkitbuk minn se jeżbal waħda kull sentejn għaliex opra biex ittellaħħa u mhux biex tiktiba, biex tikteb il-libret fiha biex ixol kbira. Biex tikteb il-mużika fiha biex ixol kbira, però biex ittellaħħa għandek ħafna nies involuti. U hawnhekk xtaqt jiena nenfasizza l-punt li dan mhuwiex sempliċement proġett fejn ħantellaw ix-xogħol ta' Peresso u Paċ. Hemm ħafna studenti u entitajiet edukattivi involuti fil-proġett. Hemm fuq 20 entità. Il-proġett qed isir minn Ġorg Peresso u Ruben Paċ bħala librettist u bħala artisti ġifieri in kollaborazzjoni mal-Ministeru ta' l-Edukazzjoni u l-Impjieg li għandna s-supporti għandna promozzjoni qasira filmat qasir li nistgħu naraw biex anke minn qed jismana jkun jaf aktar dwar dan il-proġett. Ejja naraw flimkien. The Great Siege of Malta, one of the greatest events of the Renaissance period. World War II, a global conflict in which Malta was the most bombed place on earth. Modern-day Valletta, a bustling Baroque city proudly standing at the very center of the Mediterranean at the crossroads of different cultures and civilizations. All these shall take center stage in the first ever Maltese opera cycle, Belt il-Bniedem, City of Humanity, being produced by composer Ruben Paċ. It shall be premiered in 2018 when Valletta will be European Capital of Culture. This project is being done in collaboration with the Department of Education and Employment. In fact, a large proportion of the production is being done by the most promising young talent of our islands. Belt il-Bniedem, a spectacle the proportion and artistic standard of which has never been witnessed on our islands.
كيف نحسب أونك إن دهافت تليلك جورج علش كيف من ستوريا اللي هي بارت من الهيستوري تاعنا باش نفتهمو دين هتجي كيف انتر نشيلك اللورا تعطينا سينيفيكات تاعها برو دين الدربة هنراوا فوبرا طيب لسميت الراكونت الستوريا فرو في الليبريت ردو مرو على زوج كونċetti الراكونت الستوريا اللي فوبرا وامبورتانتي عشان انتي عندك ستوريا تفاتي فلوريجني تاعها لوبرا li incidentalment ma kienix tissejjaħ opera, ma li kienu l-Ingliżi li semmawa opera, għaliex oriġinament kien tissejjaħ drama in mużika. Allura id-dram li huwa essenzjali. Imma f'dan proġett imbagħad hemm dik l-idea konċettwali ta' li taqgħet tliet stejjer flimkien. Taħt belt il-bniedem, hemm is-simboliżmu. Mela jien niġu għall-ewwel opera. L-ewwel opera hija bbażata kif smajna anke fil-promozzjoni dwar l-assedju. Għandna l-belt tal-birgu, belt imħarsa, assedjata. U meta ġew il-kavalieri konna diġà qegħdin il-Maltin ġie kienu qegħdin jaħsbu li xi darba jew oħra ġejjin it-torok jattakkawna. It-tieni waħda hija dwar it-tieni assedju li huwa it-tieni gwerra din hija, allura l-protagonista issir il-belt Valletta kollha li tirrappreżenta lil Malta attakkata. U mbagħad it-tielet waħda hija xi ftit surreali għal issa bri tkellmu x'fuqha, ma jnitkellem fuq daw it-tnejn. Għala tlet sen oħra. Qed naħsbu fuqha. Allura għandek dal-kunċett. Żewġ kunċetti importanti. Barra r-rakkont, għandek ir-rakkont allura ta' storja ta' mħabba, ta' konflitti, ta'. Li hemm ftit fiction fija wkoll, daħalt ukoll dan l-element ta' rumanz. Però il-finzjoni hija marbuta ma' fatti. Ma fatti illi kunu ġraw, per eżempju, jekk hemm kapuċin, vera kien hemm kapuċin illi kien jipritka u jkun iħeġġeġ in-nies, hekk hemm l-attakk tal li kważi kważi t-torok daħlu il-birgu permezz ta' dik li se jħura il-breċċa minħa tal-kalkara, dan vera ġara jekk qed insemmu xi Maltin illi ħarġu biex jagħmulha bil-kelma tal-lum nidulom snipers u spiċċaw biex 50 ġowlu ratminja, dak hija kollha vera. U bħalmija vera sa ċertu punt anki. L-istorja ta' tradiment minn ġewwa tan-nies dil-sira u fl-istess ħin tan-nies ta' il-karattru Abdullah li trabba l-birgu minn mindu kien żgħir u da għandu tal-konflitt. Artu kważi saret Malta familtu saret il-familja li huwa kien jaqdi u se jara li qed jiġielet u jkollu jmur mas-sitta ta' filgħaxija kif jidlam, idaħloh fil-kuva lill-ħabs jiġifieri u qed jħoddi. Fatti biex niġi għall-kunċett, min hu l-għadu tiegħi? U l-għadu tiegħek differenti inti fit-twebbin, fil-kultura, Ranka f'dan il-fatt irnexxielek tqanqal ħaj nexxielek tqanqal għal darba oħra wkoll ftit persuna li taħseb li eżatt, eżatt. Għax u dan huwa l-kunċett mhux biss l-istorja tista' tkun banali sa ċertu punt. Imma banali fis-sens huwa rakkont, tifhem. Imma dak li hemm jorbota apparti dan mbagħad hemm kunċett ieħor li huwa l-qalb ħafna li hija u diskutejna ħafna jiena u Ruben apparti li ġa kien għall-qalbi ħafna. Illi min ikun qed jassedja lil xi ħadd u nnifsu huwa assedjat. It-torok kienu assedjati għaliex kienu fi gżira jiddependu minn dak li jista' jassilhom minn barra. Firi, hemm dal-konflett tan-nies assedjati magħluqin fis-swar. Is-swar li qabel kienu saru biex iħarsuhom saru sal-post jalquhom u it-torok illi għandhom Malta kollha f'idejhom bejn l-imdina u il-birgu illi ma huma assedjati. U anki fit-tieni opera li ġa bdejna il-libretto tagħhom. Permezz ta' għajnuna ta' studenti li flimkien miegħi qegħdin nagħmlu master lessons u nikdbu. S'esperjenza li hom. Eżatt, u sibna żewġ studenti mill-aktar li tħlu mal-ewwel. Fatta minn ngħidu li kien kellu jingħaqad magħna student ma sfortunatament il-ħin dalwaqt jgħaddilna u ma laħaqx ingħaqad magħna. U allura dawn l-istudenti fuq l-storyline li tajnejhom aħna qegħdin jibnu dina l-istorja biex fl-istess ħin ikun
proġett għal studenti biex ikunu kreativi huma stess. Qegħdin jiskopru x'inhuwa tikteb libretto, mhux faċli tikleb libretto kif ġipulha, allura jiena u Ruben kemm il-darba nbidlu, nżidu, nagħmlu din, ndaħlu hekk, tifhem tittagħmilha varjata kemm jista' jkun biex ma tkunx lineari u unilaterali l-opra, u allura it-tieni waħda l-istess għandna l-konflitt l-assedju ta' Malta. L-assedju ta' Malta rappreżentat fil-Belt Valletta, din darba is-swar mhux qed iservu għal xejn. Għaliex l-attakk. Immaġina li biex anke tikkrew din l-istorja tidu taħdmu wkoll fuq l-istampa, fuq id-dehra. Hawnhekk Ruben jista' jagħtik aktar tarif. Il-raġuni kif semma Ġorg qed ninkludu l-istudenti speċ partikolarment studenti li għandhom talent partikolari. Issa waħda mill-problemi li nara jiena Malta fil-produzzjoni ta' opri u affarijiet li jkun fihom iktar minn forma ta' arti waħda, li bir-rispett kollu li kulħadd għandna ċertu karriri li m'għandniex Maltat. Allura, pereżempju, meta jiġi għad-direttur tal-opra, mhux tal-orkestra, persuna li jgħid l-atturi fejn għandhom jifqu fejn għandhom tat-teatru għandna, tal-opra m'għandniex imma, ser inġib xi ħadd, ma nistax insemmi ħalissa, però ħanġib xi ħadd minn stabbilit ħafna minn Londra. L-istess ix-xenografu, sanġib xi ħadd stabbilit ħafna minn Londra. Mhux hopefully anke l-istudenti jkollhom din l-esperjenza. Bil-fatt fil-kuntratt daħaltilhom jiena għaliex jiena wkoll responsabbli bħala producer li nikkuntratta lin-nies, illi jisma' jiena ħanħal sektant, però mhux ħadd iġini jgħu tagħmel ix-xogħol u titlaq li għandek l-istudenti u ħajxedew jgħu ix-xogħol tiegħek, ħaddihom master classes, ħattihom workshops biex fl-aħħar mill-aħħar dan it-talent pool li għandna nieqes Malta jibda jintela u in the end u għalhekk huwa fuq tliet snin wara għandi affarijiet oħrin u Ġorg għandna pjanijiet oħra f'moħħna. Nibda nuża l-Maltin jiena bniedem li fejn nista' nuża l-Malti. Però jekk il-Malti m'għandniex wieħed professjonali, naraw kif nagħmlu biex inġibu dak il-talent jew ħiljiet li għandna bżonn. Jiena ngħidilkom grazzi u proġett li ovvjament juri jiena il-Ġorg naf kemm jagħmel kemm ikollu passjoni meta jagħmel xi ħaġa tidher li inti wkoll, jiġifieri jidher li naqattu flimkien u qed ħattella u biċċa xogħol li għandna biex ikollna verament. Għandi li ma sirx nafu xhur x'inqabel jiena u Ġorg x'ex sentejn ilu tajna. Jiena fortunata kont nafużaj. Kont nistor dik imma ġortuna. Ħafna snin. Ne insomma jistor dikuta wkoll jgħid ara Ġorg. Meta mmorru l-bibra jadini, ja? Attar, attar. Affarijiet żbita, dawru affarijiet żbita. Grazzi mill. Komplu sejri nek, napprezzaw ħafna x-xogħol li tagħmlu, anke lilna li forsi ma ninqalawx, jiena ma nifhimx fih dan is-suġġett, nu pjaċir nisma' napprezza. Idħol fil-website tagħna u għandna blog regolari kull ġimgħa li tista' taqra fuq huwa miktub b'mod mhux tekniku. Prosetta sew. Ħansel milkom u ħanersaq l hawnhekk jiena nista'.